Grazzi u welcome għal dan il-5 podcast li ħankunu qegħdin nagħmlu mal-membri tal-Juventus Club Vero Amore ta' Birkirkara. Illum ħankunu qegħdin niltaqgħu ma' membru veteran nistgħu ngħidu f'din is-soċjetà Juventina tagħna hawnhekk, qed nirreferi għal Edwin hawnhekk, grazzi Edwin talli oġbok tal-qagħdi li sedina għal din id-diskussjoni ħajkonna flimkien. Edwin, forsi tista' tina daqsxejn introduzzjoni tiegħek dwarek innifsek. Dak kollu li tħossu kontu tajb, verament. Hawnhekk ili niġi 7 snin, ġabuna ħbib tagħna, bajna niġu aħna, l-ewwel konna niġu irġiel, illum niġu irġiel man-nisa tagħna, la familja waħda. U anke ġibna ħbieb oħra magħna aħna u lesti li anke niġu oħrajn. Meta nirrakkontawlhom l-atmosfera li jkun hawn, dejjem inżidu, dejjem ġibna ħbieb magħna. Sewa, u bħala membru inti membru lejja ta' klabet li tiġi 7 snin. Forsi tgħidilna forsi tirrakkontana l-isbaħ memorji li għandek ġu din il-binja forsi anke qabel. Meta jfejtlu l-events. L-isbaħ memorja kienet ir-ribalta li għamilna kontra l-Atletico Madrid. Minn tnejn xejn minn taħt Champions League. Kontra hawnhekk dik? Hawnhekk niġu ta' spissa, aħna kważi dejjem, niġu kważi l-logħbiet kollha. Minn tnejn xejn minn taħt, li rajna l-Semmejo l-coach tagħhom li kienet x'fattalja. U għamilna ribalta ta' 3-0 mbagħad dawarnija li kienet xi ħaġa klamoruża hawnhekk kienu sapport daqs nistgħu ngħidu daqs Turin. Dak kien tal-aġeb. Tal-aġeb. L-isbaħ memorja li għandi hawn ġew dik hija. U tal-Juventus xi dar li bħala memorji li tibqa' tiftakar ma tinsihom ħadd. Ma niftakar ma ninsihom ħadd jiena n-namra tiegħi tal-Juventus kien hemm aħna konna bit-television black and white, konna għodin nistennew il-programm 90 minuto tal-Nick P. Paolo Valenti. Biex naraw il-goals, aħna konna nisimgħu il-radio, minuto per minuto. U kell Juventus kellhom plejer, jiena meta kont żgħir kelli xahar jisfar ħafna, l-lumbja, imma kien jisfar ħafna. Kont bjort ħafna. U l-Juventus kellhom jekk min issejjer żball libero jew stopper kien, Francesco Morini, li ħallena dan l-aħħar. U dan bil-television black and white, letteralment kien jidher xahar u abjad kif kważi kien tiegħi. Allura bdiet innamra dak kif nara l-abjad u l-iswed kif kont dak iż-żmien għad nisallum xi ħaġa fenomenali, kif nara l-abjad u l-iswed jiena nintelef. Il-Juventus parti minni letteralment. Sewa wisq. Bla dubji memorja sabiħa ovvjament ta' kif bdejt segwi l-Juventus. Nabżu fuq il-staġun li għadu kemm spiċċa issa nitlu daqsxejn iktar dik id-diskussjoni dwar it-tim. Sfortunatament il-li għadda ma tantx kien memorji sbieħ din id-darba. X'kienet taħseb il-problema prinċipali fl-opinjoni tiegħek kemm fejn it-tim isuqat marranka, isuqat ma' żamm konsistenza biex ovvjament wasalna fejn midna. Ara, jiena nagħti żewġ fatturi. Fattur numru 1 l-aħjar plejer li kellna qed nirreferi għal Chiesa tista' tgħid staġun barra. Illi nibbeżaw ħafna fuq aħna. Huwa plejer vijabbli wieħed mill-aqwa plejers fl-Italja, mhux xi siglet ta' Fatima. U l-fattur ieħor nofs il-ground, jien naħseb nofs il-ground aħna batut ħafna. U dejjem biddilna daqq Artur li għalija jiena jilgħab orizzontali biss vertikali qatt. U Rabjo on and off, li joġobni Rabjo, biss on and off ħafna m'għandekx. Lokatelli għadu fil-bidu tiegħu għad irdu naraw il-potenzjal fil-fema tiegħi. Tista' tgħid tlifna l-mekani għal nofs staġun, hemm qegħdin problemi hemm kienu, inti jekk ma tirbaħx nofs il-ground. Lis-soltu aħna niftakru nofs il-ground tagħna, Vidal, Pogba, Marquisio, Pirlo, konna wieħed mill-aqwa nofs il-ground il kien hawn fid-dinja nista' ngħid. Kif kellna l-aqwa defiżi fid-dinja aħna kellna nofs il-ground dak iż-żmien. Min wara dawk li nistgħu kull marajna aħna nofs il-ground għax inna mbagħtu. Kull marajna il-Pjanic. Wara Kedira għamel perjodu tajjeb ħafna wkoll. Kedira on and off. Injury prone ma tistax tibbaża fuq Kedira. Le, da żgur, tagħna ħafna anzi Kedira. Biss on and off again mhuwiex dak il-plejer li ħatibbaża ħafna fuq ħabba l-injuries għax ilablek 4 logħbiet u 2 barra. Kedira kien, ma batejna nofs il-ground ħafna. Semmejt il-Chiesa, nagħmel parentesi żgħira hawnhekk. Qed li tlifna l-Chiesa ovvjament u ħassejnieh bil-kbir. Però mbagħad temmen li tim bħal Juventus li mdorrin naraw daw l-istilel u tim minn l-istilel. Semmejt it-trio inti fil-midfield Pirlo, Vidal u Pogba u Marquisio. Ovvjament dak iż-żmien kien tim minn l-istilel ma konniex nibbażaw
fuq plejer wieħed. U għek ġej mistoqsija, taħseb din bħal Juventus għandu jiffoka jibbaza l-lob tiegħu fuq Chiesa jew qabel fuq Ronaldo l-argument mhux waħda mill-problemi wkoll dik li ma kienx hemm naħseb tim madwarhom dawn il-plejers. Ifhem, Ronaldo enigma. Ronaldo fit 3 snin li jagħmel kiseb kważi r-rekords kollha. Fl-istess ħin fit 3 snin li jagħmel il-Juventus morna l-baħar. Bit-tip tal-lop li tittelab fuq plejer dan free kicks irid titjom kollox hu tista' tgħid. Irid jiskorja jew jekk taraħ Ronaldo jrid jagħmel kollox hu. Ġiet enigma, għax anke inti kif ġie Ronaldo ġiet il-problema Covid. Ronaldo jħobb spotlight fuq nafuha din. Għalik ikun naħseb jiena ma kienx hemm problema Covid. Ronaldo konna morru aħjar. Sfortunatament ġiet kif ġiet l-affari batejna biha. Imma nemmen Ronaldo kien viabli, biss hija enigma għax iva u le. Mill-lat finanzjarju Ronaldo tagħna boost kbira, Ija, anke bħala merchandise. Għalhekk hu marketing kontratti tal-t-shirt tal-Adidas. Bla dubju. Kibru. U x'naħseb użu mistoqsija millek jiġifieri, taħseb il-Juventus għalfejn bbażajna daqshekk ma ħaġix li għandna nibbażaw jien fuq Chiesa, jien nasebu Chiesa u kien jisu l-aħjar plejer li kellna il-staġun li ħorru tlifnieh. Mhuwiex naħseb jiena fattur li għandek tiffoka fuq plejer wieħed meta għandek il-Juventus li ovvjament fil-passat kellhom dawk it-timijiet glorjużi ma nafx tagħmilx miegħek. Biss x'tagħmel jekk int għandek nofs il-ground fantasma. Mhux tidħol diriġenza mbagħad l-iżbalji. Iva, żbalji jiena għalija wieħed ħanibdew minn hemm. L-iżbal kardinali għal Juventus fil-fema tiegħi, fl-opinjoni tiegħi, kien it-tluq ta' Marotta. Issa taqbel u ma taqbilx, Marotta kien mit-tluq ta' Marotta lura l-isfel aħna morna l-baħar. M'hemmx wieħed jinnega. Issa, paratiċi jekk kien preparati jew le, ma nafux aħna xi jkun hemm fid-diriġenza x'naf jien. Biss meta inti tqis nofs il-ground aħna ma mhux ma investejniex, forsi ma investejniex kif kellna ninvestu fi plejer li jkun key player. Inti allura bdejna mid-difiża aħna. Issa, eżatt, wara 3 snin dana għalli wara l-era ta' Pjanic l-aħħar midfielder li kellna li kien top għalija li anke l-aħħar staġun tiegħu kien beda jbatti. Tajjeb. Ma investejniex nofs il-ground aħna ġibna nofs il-ground. Rabiot Mekeni mhumiex dawk nofs il-ground. 80 miljun fartur? 80 miljun fartur li għalija dik li għedin naraw li kważi ħadd ma jridu dara, mhux jissemmew ħafna ismijiet u timijiet. Nofs il-ground aħna batejna ħafna, qegħdin imbagħtu. Issa naraw Pogba, Di Maria li se jkun l-istorja tissa. Anticipajt li mistoqsija li jmiss. Ovvijament fil-bidu ta' Lulju ħabbarna il-plejers importanti bħana semmejt inti Di Maria u Pogba. X'in il-mentalità jekk fejn tidħol il-merkato u x'tixtieq tara mill-Juventus fejn tidħol dal-merkato, kemm tluq u kemm incoming ġifieri minn ġej. Jiena naħseb li ħanitkellmu fuq dawk li ġejjin. Għandna Pogba u Di Maria konfermati. Minister Zbar kambja s-sokol. Iva, veċin ħafna. Veċin ħafna, Gatti li għalija u plejer viabli ħafna. Ħajkonna kwiz kbir li ħajġa jitħol Chiesa li għalija jena il-fundamenti ta' tim. Jena naħseb żewġ akkwisti u tnej oħra forsi f'nofs il-ground. Anka jissemma Kozic, Minister Zbar. Kostiċ Iva. U joġo Zaniolo, ovvjament. Nsejtu dak. Zaniolo u ovvjament attakkant forsi viċi ta' Vlahovic jien joġobni ħafna Arnautovic. Joġobni ħafna jissemma. Issa bħala difiża jissemma jew Bremer jew Koulibaly, issa naraw x'qed jissemma ħafna. Jaf sakemm inkunu qegħdin inxantu dal-podcast ikunu ħadna xi defensur ukoll. Għandna bżonn għaliex anke Rugani x'aktarx li għatlu wkoll jiġifieri. Issa jkun ukoll. U minn dak semmejt il-tluq ta' Rugani possibilment. Min għandu jitlaq mbagħad fl-opinjoni tiegħek? Nifhem. Iktar milli jitlaq inġibu rridu. Però hemm naħseb players li l-iskadenza tagħhom għaddiet u għaddiet ilu mhux ħażin. Għalija plejer bħal Artur, Rugani u Aleksandro speċjalment Aleksandro li
mhux jinġabar xejn dal-aħħar staġun. Tagħna Alexandro kien plejer u plejer illi tagħna ħafna. Henry Alexandro sentejn għamel tajjeb. U batta ħafna, ekku, verità, u batta ħafna. Men sentej tlieta ta' klassi ma mbagħad batta ħafna. U qed insemmu players li ġew u jaf li nkunu konfermaw u players li forsi jitilqu. X'tib ta' lob taħseb li ħanaraw bl-akkwisti l-ġodda dis-sena, ħanibqgħu bil-mentalità Allegri ngħidilha jien li tiddefendi l-ewwel clean sheet u mbagħad forsi jasal il-gowl li jew dieħu l-opportunità forsi fuq il-counter attack. X'tib ta' lob taħseb li ħanaraw, mhux tixtieq naraw, x'taħseb li ħanaraw? Jiena naħseb ħanaraw naqra lob iktar offensiv qed niftakar fi żmien Tevez. Ħanaraw dak it-tip ta' lob issa, għax issem min jitma' lill-attakkanti. Jiena Jkun mhux ħażin. Ekku. Naħseb dak iż-żmien ħanerġgħu naraw dak lob iktar offensiv. Mhux illi minn tnejn minn fuq nispiċċaw niddefendu ġieli ġibuna dru anke nissugraw li nitilfu. U ġran, eżatt, ġifieri. Ġifieri dan bl-akkwisti li jistgħu jkun hemm iva. Ħanara naħseb jiena qed nimmaġina lob iktar offensiv niftakru Pogba, meta kien hemm Pogba u Di Maria nafu kif jilgħab ukoll. Jiddependi x'rendiment ħajtuna daw il-plejers issa. Għaliex inutli jkollok attakkant bħal Vlahovic daru lejn l-asta. Kif ġara? Sena l-oħra ġara, mal-Fiorentina differenti, ma. Kien hemm min jitemgħu kellhom nofsi gram taħjar minn tagħna fil-femma tiegħek. Ġifieri, u rajna kemm skorja kif ġimgħana dana naqqas ir-rendiment tajja, ġifieri hekk qed nimmaġina jien iktar logħba offensiva. U taħseb li Allegri jkun kapaċi jibdel il-mentalità li għandu bħalissa? Jew kellha ħanamlek nbaġġilek mistaqsi differenti. Ma Tevez, Allegri kien hemm bħala coach, sewa, u rajna il-logħba kompletament differenti mill rajna dawn l-aħħar lejn l-aħħar tal-Allegri u kas-sena l-oħra. X'inhi taħseb, kif taħseb li raġun Allegri, fis-sens jilgħab għall-plejers li għandu, jew inkella huwa konservattiv minnu nnifsu, kapaċi jinbidel? Li huwa konservattiv minnu nnifsu nafuha. Biss ejja mmorru fl-ewwel żmien ta' Allegri, sa tim lest minn Conte, nafu ġara Conte millu mal-għada switcha ġela. U bdejna nirbu aħna ma ninsewx ma Allegri għara kien erbaħna. Ġifieri dan mhux ċajta. L-erbaħna aħna mtemijiet avversarji tagħna ma rebħux fis-snin twali ġifieri. Efhem, inti tadatta skont il-plejers li jkollok. Issek vera kif qegħdin jgħidu illi Allegri qed ikollu sej fl-akkwisti, ġifieri dik tagħllem. Jien ma rridx xi ħadd il-manager tiegħi jġib li xi ħaġa meta jinqasna f'bija jew ma rridx lilha jew xtaq xi ħaġa oħra. Ejmin jiena naħseb illi iva bil-plejers tiegħu Allegri ħankunu fijabbli ħafna. U jekk jibqa' dik il-mentalità li rajna s-sena l-oħra u nerġgħu niddeludu. Sewwa anke li qed tkun negattiv imma għal ta' diskussjoni. Twarrablu ras imbagħad? Ma tiju Juventus Juventus soċjetà li kkundanata biex tirbaħ. Ma nistgħux nqogħdu naħbu issa aħna xi ħaġa. Pereżempju jien anke tal-Amerika Champions League ossessjonati. Għax il-Juventus hemm. Imma nibdew l-ewwel pass. Għandna l-leagues ħadna kemm il-darba u taħsi kollha ħadna ma tistax ma tirbaħx wara staġun bħal dak, aħna ma nistgħux neħħejna lil Allegri għax ridna lob isbaħ u ġi Sarri. Rebaħ Sarri kampjonat, imma fejn konna bajna nistgħu ngħidu. Ġi Pirlo għalija kien kmieni wisq għalih. Li kieku skont il-pjanijiet kellu jieħu l-under 23 u mbagħad forsi sentej tlieta wara jitla' mal-bar. Juventus kienet tkun storja oħra għalih. U ċert li kienet tkun storja u ħażew xtazzi, ekku. Biss ma ninsewx li Allegri wkoll telef dawk iż-żewġ tazzi finali wasal għalihom ukoll. Waħda Pirlo kellu Ronaldo. Iva kellu Ronaldo, Pirlo, kellu l-Chiesa miegħu. Jiena Chiesa fundamentali għalina. M'hemmx qed jaħbi. Allegri wasal final tal-Koppa Italja ġara li ġara. Huma tlifnihom final. Tlef mal-istess tim tlifnihom. Waħda b'ċirkustanzi, waħda b'żball tagħna tista' tgħid ta' Alexandro, insomma jiġu. U l-oħra froġa tal-Allegri. U l-oħra froġa tal-Allegri u ngħid jiena nażarda ngħid anke tar-referi. Jien kont hemm rajt u kienet xi ħaġa kontent inti. Diskrivina kif kienet l-atmosfera? L-atmosfera sabiħa. Mur tara stadium 80,000.
Tara l-atmosfera, il-vera support tal-Juventus, ma l-vera support tal-avversarji tiegħek kien hemm atmosfera sabiħa. Issa bħala logħba ngħid kellna l-mumenti tagħna kif kellhom il-mumenti tagħhom l-avversarji tagħna. Biss naħseb iktar apparti l-iżbalji li jagħmel Allegri f'dik il-logħba, anke li ħareġ il-Kellini wara ma nafx kemm kien inġeri ħareġ u anke l-istess Locatelli li kif ħareġ qaskin fil-ground wara inġeri twila. L-iżbalji tar-referis jgħoddu wkoll ħafna li mhux jien qed ngħidha kien hemm anke interessi ma' ġenbi, mhux il-bot minni. Iva, mhux qed niċċajta li klamoruża kienet, jiġri bdew jgħidu li iva. Ma it-telet gowl per bdew jgħidu li l-affarijiet mhux sew. Interessi tiqgħu kelli l-mara miegħek kieku l-mara tista' tgħidlek. Interessi stess ukoll li bdew jaraw xi ħaġa vergonja. Mhux qed niċċajta jiġifieri. Jifirqu jieħdu gost, għax ovvjament, imma bdew jaraw l-affarijiet mhux sew. Biċċa kienet li dan kien ma kienx serba li l-affarijiet rajnihom. Repetutament. L-istaġun. Istaġun interessanti ħafna kien hemm. Sewwa, huwa spunt interessanti li għandek. Unkomplu daqsxejn fuq dik il-logħba li ovvjament Allegri nafu x'għamel beda jiddefendi ma tnejmx. L-isla Allegri, Edwin, taħseb li iżomna lura milli nikkompetu fl-Ewropa? Ara jemmur naqra lura. Ma Allegri tlajna dartej final ta' Champions League. U dartej li huma t-timijiet avversari kienu aħjar minna. M'hemmx wieħed kemm il-Barcellona u kemm ir-Real Madrid. Ir-Real ngħidu il-Barcellona kuna ħafna aħjar minna r-Real jiena kif naraħ dik il-pont aħjar. Ara kieku tajli l-ewwel waħda li kienu rakkunna snin ilu ta' żmien Mijatovic li kien offside, konna aħna aħjar. Kif konna aħjar mill-Borussia Dortmund, aħna aħjar mill-Hamburg, jiġifieri, ma merbajni, dik it-tazza għalina naqra waħda partikolari. Ma ngħidx jiena ngħid jekk Allegri kollu l-plejers, iwa naslu. Imma jrid ikollu l-plejers Allegri. Issa jekk ħajsib ċertu plejers illi aħna mmorru ngħidulhom minnhom tal-free transfers illi li Pogba mhux free transfer. Di Maria mhux free transfer. Hemm differenza minn Pogba għal Di Maria għal Alright, jiġifieri hemm differenza, jiġifieri minn plejer għal ieħor. Jien naħseb iwa nistgħu naslu Allegri. L-aħħar staġun tiegħu qabel ma ġie, qabel ma telaq, tim kien hemm għalija, kien hemm Ronaldo, id-difiża kienet għadha b'saħħitha mhux ħażin, però dejna xorta waħda. Allura taħseb li bħalmet l-ek l-għallura semmik l-għal Allegri jaddatta għal-players li għandu l-lissi tal-obli kif jilab, jew inkella jaddatta jista' jkun skont l-avversarju u jġiba ħażin allura. Kif tara? Aħna jiena irrib Allegri kellna coach ieħor, aħna Trapattoni, defensivista, aħna nafu li Allegri defensivista. Iktar moħħu biex ma jaqlax il-gow milli biex jiskurjar il-gow. Xorta jien nippreferi nirbaħ web xejn milli nirbaħ 5-4 biex ngħiskurjak 5 u nkun ħamlu. Leba tagħha. Konna differenti. Ma jri. Opinjoni dik dejjem milli taqli qalbi mal-art jiena jmien. Logħba sabiħa fejn tkun. Kull logħba sabiħa biss jien nippreferi nirbaħ milli nara l-logħba sabiħa. L-logħba sabiħ ġibna sabiħ tkun irbaħ xorta, Hija tkun irbaħ xorta, ma nkun irbaħ nkun ħammut. Iktar. Imma jiena nemmen f'Allegri ta'. Le għandek jiena minn dak lat meta reġa' semma li qabel ġie sena l-oħra kont kuntent għax kont ngħid li wara sentejn wieqaf dan ovvjament esforza bidel mentalità il-futbol Ewropew dar aktar kif jintlaq, però mbagħad is-sena l-oħra ovvjament nafu li l-lob kien xort deludenti u hekk le, però f'Allegri nemmen jien u nasal sa ċertu punt naqbel miegħek meta tgħid li meta kellu l-plejers wasalna. U jiena tgħidli forsi pożittivizm ma fiduċjuż ħafna. Din is-sena fiduċjuż ħafna. Jiena. Nagħmlu parentesi żgħira hawnhekk. Fejn taħseb li naslu is-sena d-dieħla in terms ta' League u Ewropa x'Koppa Italja u Super. Super Cup qasana Koppa. League ħankunu qed niġġieldu ma' tnejn l-oħra mal-Inter u l-Milan, ma nafx se jagħmlu Napoli u Roma, insomma mal-Inter u l-Milan ħankunu qed niġġieldu żgur. Tgħidli b'żewġ plejers, leb plejers, jiena qas is-sena l-oħra ma naraħħax għamilna s-sena l-oħra għamilna perjodu tħanna lik bil-ħażin kollu, għamilna jekk minn is-sers bal bej sebal
Disa lobby bla telfa minna ran sabiħa. Baġġet il-logħba mal-Inter u hemmhekk għatatilna rasna niftehmu. Ġifieri ma naħsibx li għandna dis-sena, le, nemmen illi huwa nistgħu naslu dis-sena li pereżempju. Fl-Ewropa hija question mark. Naħseb naqqasna l-gap, però. Jien hekk ngħid iva. Għalkemm mhux żewġ plejers ma stax. Jiena nemmen li għandu jiġi midfielder ieħor, tip Zaniolo jien naħseb iva. Nistgħu nagħmlu dik il-qabża ta' kwalità. Nistgħu nagħmlu għax kulħadd jaf xi plejeru dejjem jekk ma jirrepetix dana l-injuries li kellu dan l-aħħar snin. Dik konċernat. Dik injury prone sa naraw. Aħna ovvjament nafu li l-Juventus qatt ma jifhmu minn injuries matul sfortunatament. Rajna l-istaġun li għadda, kemm kważi tim kollu kien injury. One way or another, ġifieri minn kien dam xhur, minn ġimgħat, ġifieri dana mhux qed niċċajtaw, ġifieri inti kollok minn fejn tagħżel bit-tim li għandek. U għalhekk huwa importanti li ovvjament il-Juventus li jilagħbu f'tliet kompetizzjonijiet ikollhom skwadra kbira. Skwadra kbira tal-livell. Tal-livell, għax inut li tella mill-under 23 mhix biex naħkilhom il-mertu għax rajna l-miretti aħna faġoli. Għas-semmejnijom, jaf jista' jkunu parti minn u nimmaġina li għandhom ikunu. Żgur, għalkemm Allegri ma tantx jemmen daw iż-żgħar irid plejer iktar minn 27 il fuq. Ma nistax nifhimha, ma se naraw dal-istaġun, biss dal-istaġun fiduċjuż ħafna. Iva li nistgħu naslu. Sewwa. Naf li semmejt li l-lubata l-Atletico Madrid konna ħom dan jom dik ir-ribalta, però Għikon saqsik xin nisbaħ memorja li għandek meta rajt it-tim jilab home. Naħseb hekk mhix dik, hemm xi oħra u jekk dik. Hemm xi logħba oħra li tibqa' tiftakar meta mort għalhom ġoturin? Iva. Ġoturin jiena tlejt ma nafx kemm darba disa darbit jekk. Naħseb l-iktar waħda li gost u rajt ċertu l-ewwel darba li mort l-Juventus Stadium. Ifhem il-Juventus Stadium, l-Allianz Stadium issa ġojjel. Minn mar l-ewwel darba li tidħol minn dak it-tajl biex tara tibqa' għandek l-ewwel kwarta tħares l-ewwel għax il-vera meraviglia. Il-vera ma tistax tgħid klem wieħed mill-isbaħ stadiums li hawn. Niftakar l-ewwel li konna rajn Juve Milan konna rbaħna 3-1 għamel gow sabiħ Tevez u meta jiskurja Benjamin tiegħek bħal Marquisio tajjeb tifel minn tal-Juventus li dana li kien iċċerasa fuq il-kejk. Naħseb dik il-logħba Juve Milan jiena l-iktar li niftakar kienet fil-Juventus Stadium kien mort id-Delle Alpi qabel ma fil-Morjali tad-Delle Alpi mbagħad. Ma jestus stadium ngħidlu jien kbieret wisq. Kbir sabiħ kien joġobni. Biss anka supporters ikun hemm kemm ikun hemm mitlu fin. Kun hemm daqsxejn forsi minn kien il-bot, le supporter kien il-bot jew kien il-bot int għandek it-trek u mbagħad għandek il-sponsor fejn l-istil Olimpico. Speċi ta' jgħid mhux iktar il-bot għad-direttura. Iva, hekk il-Delle Alpi. Kien ma jestus kbir għal xejn. L-avukat Agnelli meta dak għamluh għall-Italja 90 dejjem kien qal mal-ewwel li dan mhux l-istadium tagħna. Infatti ma kienx l-istadium tagħna. Sewwa. Nixtieq nieħu spunt minn dan li għadna kemm qegħdin diskutu ġifieri li tmur tara l-Juventus Turin u ħafna Maltin u ħafna membri li telgħu ma' dan il-klabb ukoll. Inti bħala supporter akkanit li ġieli tlajt hemmhekk. Kif tħossok tara dawn il-biljetti, il-prezzi tal-biljetti dejjem tilgħin? Kif tħossok fuq għalik? Iva, ma rridx nkun favur il-klabb tal-Juventus barra, biss inti meta tkun owner ta' xi ħaġa, dak bħal meta inti jkollok flet biex nagħmel parantesi ta' flet bil-kera li jiġri tħallih. U mbagħad bħal meta jkollok post tiegħek. Post tiegħek inti tindukra ħana nafu meta morru Juventus Stadium perfett ikun. Nadi fettajn kollox perfett ikun. L-organizzazzjoni kollox ila stadium soħrajn ta' klabb soħra ma mhux biss dawn mhux tagħhom. Għandna owners tagħna stess, aħna l-istadium tagħna. Jista' jkun fattur, inti meta għandek ċertu ħaddiema li jkunu tiegħek u da bil-forsi, da kollox jola. Nimmaġina għalkemm nista' ngħid ukoll li ma nafx kemm il-Juventus il-Mother Company ħniftehmu tagħti każ lis-supporters madwar id-din. Għandi dubju. Fil-fatt din hija kwestjoni li konna aħna ħafna fil-kumitat fejn niddiskutu li
il-Juventus għal-Juventus, ġifieri il-fan clubs, mhux fan clubs biss, insomma, il-supporters. Ma jqismuhomx bħala supporters, ma jqishom bħala klijenti. Ġifieri din taqgħod ħafna mal-business management u fl-aħħar mill-aħħar huma dawn Ferrari, Juventus u ma nafx affarijiet oħra. Dawn għalihom business wara kollox. Ġifieri jien just a number għalihom. Dat light FM mhix qed niġġustifika l-għoli tal-biljett ix dejjem telajn u rajna timijiet oħra li jew żammihom jew addirittura naqsuhom. U aħna baqgħu telajn, ġifieri fatt magħruf hux. Għandu jkun hekk imma mhux taħseb. M'għandux ikun hekk. Fis-sens mhux li qed jitjelew għax qed jelew huwa fatt ma nagħmlu xejn. Però għandu jkun li soċjetà serja bħal Juventus li qiegħda fl-aqwa ħamsa fid-dinja minn ta' futbol minn ta' branding u hekk no. Tqis is-supporters tagħha li huma għalija id-dem, mhux huma d-dem, li supporters huma d-dem ta' klabb bħala klijenti bħala numri. M'għandux ikun aħna nagħmlu pereżempju nitkellmu aħna minn Malta, aħna sagrifiċċju aħna ma naqbdux karozza mmorru Turin naraw. Aħna sagrifiċċju tittara l-biljett l-ewwel, tittara għandek il-lokanda, għandek il-flight. Għandna ħafna mhux problemi, imma għandek ħasib biex nitilgħu narawhom aħna mhux bad karozza start jgħid u mort wara l-logħba u ma ġejt mort lura, jiġifieri m'għandux ikun hekk. Aħna sagrifiċċju nagħmlu wara kollox biex nitilgħu naraw l-logħba. Biex tara b-Benjamini tiegħek inti m'għandekx ikollok ngħidu mhux hard time, imma jkollok daw ċertu apatiji. Tajjeb, nimmaġina li għandhom jistmaw dak li jkun aħjar. So, naqbel miegħek ovvjament u jalla ġifieri da punt fl-AGM ukoll li kellna reċentament li naraw kif eżempju il-supporters clubs naqdu flimkien biex nagħmlu daqsxejn ta' pressjoni imma wieħed jista' jittama. L-aħħar mistoqsija fejtu din id-diskussjoni. Meta jxandra da' podcast edbir nkunu labna żewġ partiti ta' ħbiberija diġà. Ovvjament ma nistgħux nikkumentaw fuq il-prestazzjoni għax ma nafuhomx għadha ħanaraw l-ewwel prestazzjonijiet, però x'titlob tixtieq tagħmel dan l-istaġun? Jiena naħseb bħal ħafna lob iktar offensiv. Għax kif diġà għadna qabel labna wis defensiv. Issa għandna staġun sħiħ tista' tgħid naqalgħu ġovina. U anke kien kun qed nirpu wieħed b'xejn tnejn b'xejn kif qatt nibdew nissugraw li jġibuna addirittura jirpuna. Nibdew nibża. Anke kontra timijiet żgħar. Appunt, anke kontra timijiet żgħar, mela. U naħseb illi għandna fejn naslu għaliex bl-akkwisti li qegħdin isiru jien naħseb issa qed jagħmlu xi ħaġa tajba. Dar va bene għalkemm mhux ma naħsibx jiena ma nafx kemm jifhem ħafna fil-futbol, tajjeb, biss moħħu qiegħed hemm u jaf xi jrid. U anka rigward ħela ta' flus li ħlejna ħafna miljuni, dana jaf xi jrid, mhux qed niċċajtaw ma' xi ħaġa persuna serja u tidher li serja u jaf fejn irid jasal. U jien naħseb ħanaslu iva. U anka rigward lob naħseb ħankunu offensivi. Ħankunu nerġgħu dak it-tim li l-iktar li niskurjaw. Ma ninsew dis-sena aħna l-10 tim l-iktar li skurjajna. L-10 tim konna minn 20 tim. Nofs il-klassifika li tal-iskurjajna, ġifieri u kellna ħadna il-Vlahovic f'nofs staġun, ġifieri kien top scorer li wkoll qata' lura mbagħad. Ġifieri kemm konna battuti biex niskurjaw aħna. U tixtieq tara daqsxejn ta' sperimentazzjoni f'dawn il-friendlies li jitlabu matul is-sajf li forsi tixtieq tara hemm xi players partikolari, ovvjament il-ġodda Pogba u Di Marija forsi jkunu Zaniolo ma nafx min ikun għadu kkonfermat dak iż-żmien. Però hemm xi players li tgħid tippruvhom? Iva, żgħar, aħna diġà ppruvajna bħal Meretti, diġà ppruvajna bħal Fagioli, illi huma players vijabbli ħafna dawn. Ġifieri huma oħrajn, ma nafx hekk mhux ġej Rovella, Minister. Kellhom il-medicals jiġifieri mat-tim. Ma nafx għalfejn dawn m'għandhomx jiġu pruvati u anke li jinżammu wħud minnhom mhux nisilfu billi tiġġib plejer u tisilfu mal-ewwel. Vera l-esperjenza u naqbel flok tħallih pankina inti tieħ esperjenza, biss mhux imbagħad sentejn radbihom. Eżatt. Ovvjament il-management jaf x'għandu jagħmel, għadhom nista' nagħlemhom jiena jew nista' nagħlemhom aħna. Ma mbagħad kull għandu għajn jaffiċċju. Ekku, ġieli aħna supporters tajt kif inti tara dawn l-affarijiet ġieli niskanta kif ma jarawx ċertu affarijiet wieħed minnhom illi
nara stramba, per eżempju, jekk għandi jinbih Pellegrini u jinżam Aleksandru. Jek ħaġa inkredibbli għalli. Ekku. Ma sinjali jafu x'inhu ma jagħmlu, jien ma naqbilx, u forsi ma taqbilx. Niskanta, ma huma jafu iktar huma jkunu ta' ġewwa niftehom huma jafu iktar minn. Dan jabba jista' jkun ovvjament kollu l-coach Allegri, kollu fiduċja f'players u mhux oħrajn. Li fl-aħħar mill-aħħar ma jfissirx li għax l-coach għax għandu fiduċja fil-player ġifieri għandu raġun, naqbel hemmhekk ġifieri. Għax eżempju Aleksandru ilha tnejn nafu. Skars ħafna. Naħseb tkun is-seba' sena tiegħu ma għandix ħaġa. Xi ħaġa iva, iva. Ġifieri jekk għamel sentejn. Wara tnejn tlieta iva. U baqajtek fiduċja, kull coach baqajtek fiduċja li ma nafx. Għamil żmien kien ħajtla, kien viċi li jitlaq ma' Chelsea, eżempju, mbagħad ma nafx ġara. Sfaxxa kollox u semmew flus kbar għalih, għall-Ministerjer żball jekk vera dejjem. Ma rridux noqogħdu nagħtu każ x'jintqal kieku aħna għandna mitej plejer il-Juventus ilhom isemmu plejers. U issa biex nagħmlu parentesi żgħira forsi nieħu l-opinjoni tiegħek hawnhekk ukoll. Fil-bidu tas-sajf naf xi ġunju kien. Beda jissemma li s-soċjetà trid bijaw lil Aleksandro, però ma jridx jitlaq. Għax baqalu sena kontratt u jitlaq b'xejn. Kif taħsebha fuq dal-fatt għax plej ma rridx jitlaq jibqa' hemmhekk? Xew jitlaq b'xejn dan ġifieri ma nafx jien kien naħjeh. Jew naħjeh mit-tim għad-direttura. Kien hemm il-barra. Iva, pereżempju issa Ramsey li huwa waħda mill-ikbar żbalji li għamlu fil-fema tiegħi. Laqas numru ma taw, ġifieri jekk dan jiġi relegat barra kif kien ġara l-Amawri, Jakwinta, Mandzukic li dispeċi ħafna x'Mandzukic. L-eċċezzjoni għadu ma insomma. Kien kieku naħih. In-naħih għax bis-sewwa jew bid-nawwa kollu jitlaq. Ekku. Sewa. Dan aħħar mill-aħħar ikun qed jieħu post ħaddieħor dan. Mhux hekk hu mhux milli hu, ġifieri hemm slot li jistgħu nibdew hekk ħaddieħor. Ekku. Dal-każ imbagħad jiena nara xejn ta' diżisper lejn is-soċjetà ara kemm taħtek, korrett tajta l-soċjetà, però jekk vera tħobb il-klabb. Jien għalija għamel l-ispazju, jekk wasal żmien għamel l-ispazju, ma nafx mhux minn 100%. Naraw x'jiġri hemmhekk. Issa, naqgħu dik il-sezzjoni ta' diskussjoni hemmhekk. Issa nagħmel mistoqsijiet iva jew le, qed li ġie sekret podcast qabel, so taf kif taħdem din. Bada fimmet ikun hemm xi spunti li jkun nistgħu naqbdu. Mela, it-tluq ta' delikt bl-istorja kollha nafu s'issa ovvjament taqbel. Li għandu jitla' iva. Players bħal Dybala u Bernardeschi li telqu u qed isibu ovvjament diffiċli biex jibqa' fl-Ewropa jew kellha jsibu klabb. Kienu overrated? Ħafna. Kont insommu l-Dybala paga inqas. Iva wkoll. Juventus għandhom jerġgħu jippruvaw jqajmu grupp ultra ġdid? Iva u le. Taqbel mal-format ġdid ta' Champions League? Super League rittajt, Super League dina. X'taħt Iva jew? Iva. Mela naqdu fuq diet li tal-ultras. Iva u le. Spjega għalek. Iva x'mingħajru mill-ground l-istadium miet bħala support. Miet jien niftakar fi żmienhom u meta spiċċaw huma. Ix-xita fejn nida, is-support tal-Juventus. U il-le trabi li kienu jgħala. Dawna da' issa kien għandek id-dar tiegħek u jiġi jkmandawlek id-dar tiegħek. Da' sekk kellhom saħħa dawna. Ġifieri il-Juventus raw kif għamlu li fil-fema tiegħi għamlu sew iju illi daw waqfuhom. Daw rikbu l-kulħadd u hemm problemi kbar fil-klabs l-oħra l-Italja. Ġabu l-għalin li fit-trabi kienu. Dan għal-Juventus jonnexxilhom kien l-unika soċjetà li qabdu l-barri minn Rum kif jgħidu bil-Malti. L-oħrajn għadhom ishom ostaġġi. Ostaġġi ġibuk dawna. Again, rigward support, tinżalhom il-kappell imma travel imbagħad għandek il-konsegwenzi. Afkas li l-Juventus isibu soluzzjoni ċertament li ġoturin hemm Juventini ngħidu aħna ultras fis-sens akkaniti, super akkaniti jmorru għal kull logħba li żgħażagħ naħsebu ta' kuleta li kapaċi joħolqu grupp. Jekk il-Juventus isibu soluzzjoni magħhom dawn, għandhom ituhom l-opportunità. Iva, intihom opportunità kif. U bħala support. Intihom opportunità b'kundizzjoni. Ekku, eżatt. U bħala support imbagħad il-Juventus taħseb li għandhom ituhom imbagħad. Dak kollu jiġi mitlub u neċessarju għajmin, ġifieri jekk anke s-sajt tagħhom u kollu ġifieri
Imma ma rridx niġi ostaġġ tagħhom dawna. Ngħinhom għax huma jgħinuni u ċert li jgħinuk għax inti ground stadium inti support u stadium rieqed. Fil-fatt ġieli jkunu anke fuq it-televiżjoni stess tkun qed tara logħba jkunu hom aħna u tisma' l-affarijiet tal-avversarju jkunu ovvjament 2000 ruħ u aħna ovvjament nkunu qed 30. Qed issemmi wisq. Ġieli mona naraw logħbiet aħna li ground tal-Juventus aħna mimlijin u dik il-roqa fejn ikun hemm ikunu forsi dawn semmejt 2000 insemmi ħafna insemmi 500 jinstemaw iktar minna dawn. Ġieli mhux qed niċċajda di xi ħaġa banali, ġieli jridu jsibu soluzzjoni, ma soluzzjoni li tkun 50-50 mhux. Għalhekk naħseb tagħmel sens li jekk isir dan il-grupp jiena ikunu parti mill-Juventus stess. Li jkunu supportjati mill-Juventus. Ma jkunx il-klabb tal-Juventus. Le, ovvjament le. Kienu tajjeb? Ikunu supportjati mill-klabb iwa, ma mhux il-klabb. Le, Xinkella naqbel miegħek. Qed li kont iżżomm il-Dybala paga inqas. Għalfejn. Ma ninsewx tagħna Dybala. So, mhux se ninsew ħalli jagħmel. Dan l-aħħar ġie vera injury prone, ħafna fl-aħħar sentejn. Iva. Biss ma rridux ninsew again x'tagħna plejer tajjeb. Mhux qegħdin ngħidu. Jiena naħseb kemm Dybala u kemm Pjanic, nerġa' nsemmi l-Pjanic, jien naħseb qatilhom Ronaldo. Tajli x'għandu x'jaqsam. Għadha Ronaldo kien jagħmel kollox hu. Jekk hemm free kick irid tidħol għalih hu, jekk hemm kollox hu. Għandna niftakru kemm skurjana bi Pjanic u Dybala, aħna free kicks pereżempju, aħna fit 3 snin ta' Ronaldo darba skurjana Ronaldo. Ekku. Kontra Torino mister ġifieri, da qatilhom. Ġifieri, iva, il-Dybala kont inżommu paga inqas, żgur. Alright. U l-aħħar mistoqsija taqbel mal-format ġdid ta' Champions League inti li Super League. Kif taħseb? Naqbel iva, għax hemm iktar ċans. Ċans? Prima sens. Li naslu. Taħseb? Iva, ta' Għaliex. Iva, jien meta nara xi ħaġa fit-tul nieħdu fil-kampjonat Taljan. Il-Juventus dejjem jaslu. Meta għandek xi ħaġa iktar fit-tul, nemmen il-Iva, nistgħu naslu l-Juventus. Jekk nara aħna, jekk nieħdu aħna fil-gruppi, ħafna drabi għaddejna. Mhux dejjem. Kif imbagħad niġu għassiw għandu knockout u hemmhekk neħlu. Ara Super League għaw il-Champions League iva kif forma ġdid naħseb. Ikun hemm iktar lok fi gruppi. Iktar lok fi gruppi, iktar ċans naħseb jiena. Però ovvjament kien iġu b'patt xorta fin-knockout ħad iġi dik il-dwar dajju. Knockout għal kulħadd dwar dajju mbagħad. Ġifieri. Sewwa. Niqfu hawnhekk, Edwin, ħadd ħafna nitkellem miegħek kienet diskussjoni interessanti u tajtna ftit xama ta' stejjer ukoll li esperjenzajt inti ma nafx hekk hemm xi ħaġa li qed tkellmix fuqha tixtieq issemmi xi spunti ta' fuqhom. Jiena li nixtieq ngħid nitkellem fuq il-klabb issa. Iva mela le. Il-klabb aħna ġabuna nies hawnhekk u bħajna niġu, 7 snin niġu, ġibna n-nisa magħna u ġieli ġiġu ħbieb. Jiena nħeġġeġ il-dawk illi biex jiġu hawnhekk. Għaliex jekk tiġi hawnhekk x'tigwadanja għandek, tigwadanja fiex. L hawnhekk tuħu gost. Jien qabel kont kif xi ħadd jgħidli biex mur x'imkien nara logħba, id-dar irid nara. Biss kif esperjenzajta l-ewwel darba bħajna niġu hawnhekk. Għandna vantaġġ illi anke l-biljetti biex nitilgħu naraw il-Benjamini tagħna Turin, għandna vantaġġ illi ġast inkiteb u jkollna face value tickets, ġifieri jkunu pożizzjoni tajbin kif dejjem konna. Ġifieri dawk l-iktar li nirringrazzja lilkom il-Kumitat tax-xogħol li tagħmlu nista' nsemmi għax kollha. U meta ġejna bżonn dejjem ngħiduna lil tal-bar u sħabna l-membri li jkunu hawnhekk, magħna x'isna familja, drajna xulxin. Dak li nista' ngħid jiena nirringrazzja l kulħadd. Ma sa nix tispiċċaw magħha grazzi ħafna tal-kummenti sbieħ Edwin. Grazzi lilkom tal-li użurkom isegwu dan il-podcast, aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla għall-podcast li sa dakinhar. Grazzi u ċaw ċaw.